Insellem lill-professur Oliver Friġiri biex nistaqsih xi mistoqsijiet dwar il-kantilena. Fil-kantilena nsibu l-allegorija li fil-fema tiegħek taqbel ma' parabola biblika. X'ebhem? Il-poezija ta' Kaxxaru tista' taħodha bħala espressjoni letterali jew espressjoni figurativa. Id-diskors kollu tal-bniedem jista' jkollu din id-dualità. Jekk ngħidlek ġej bid-dgħajsa, jiġifieri ġej verament bid-dgħajsa, mhux bil-karozza. Jekk ngħidlek ġej bid-dgħajsa, jista' jkun qed ifisser li se ngħaddi minnu xna fih. Il-kantilena fil-fema tiegħi tindika li hija allegorija. Lew netax l-allegorija kienet forma letterali l-aktar dominanti fil-Medwev. It-tieni għax altrimenti m'hemmx indika li dak għalfatt lo qatlu d-dar u m'hemmx evidenza wkoll. Nara oħra skont kif jgħidu tiġa Wettinger of Sudney fil-kif tagħhom dwar il-kantilena. Kien hemm storja taħba li ħallet effetti qawwija fuq dan il-poeta, fuq dan l-oratur u filosofu kif jgħid l-qalb tiegħu. Jifieri naħseb li huwa possibbli li qed jgħid li l-kantilena hija allegorika għandha tifsira, jifieri d-dar li bena u għetlu, hija mħabba tiegħu li ma rnexxietx. U allura ippruvajt minn din il-premessa nuri fejnu id-diskors figurattiv ta' Kaxxar. U naraħ li huwa tipikament marbut mal-parabola ta' Kristu li hija f'San Mattew u f'San Luqa. Kulħadd jafa li Kristu qal li xi ħadd bena fuq ir-ramel jien fuq it-tafal waqt id-dar tiegħu meta ġil maltemp, xi ħadd bena fuq il-blat ġil maltemp u d-dar ma waħad xefa kulħadd. U dik fil-fema tiegħi hija puntu l-bażi. Għandek ħafna kliem bħal huwa bena, blat, ġebel, sissin, ramel, tafal. U klimi ħol jom marbut mal-bini. U nuwa kolla parallel, kemm f'San Mattew San Luqa u kemm f'Ittra Kaxxar. U s-sens huwa l-istess, id-dar li bnejt jien ħadili il-maltemp għax inbniet fuq ir-ramel, fil ma kienx soda. L-istudju tal-letteratura Maltija jurina li l-karattru tagħha u Ewropew, speċjalment Taljan. Nistgħu ngħidu li l-kantilena għandha dal-karattru? Iva. Il-lingwa Maltija hija dan is-salarbe kif nafu l-kol. Dik hija parti mid-dinjità internazzjonali tal-lingwa tagħna. Fl-istess ħin dik li hija kultura minn żmien in-Norman li nagħu li fehm jien, konna esposti biss għall-kultura li mhijiex Arbija, kultura Neolatina u tipikament Mediterranea. Normanni mbagħad il-kavalleri fissru settlement dan. Mbagħad kellna l-interruzzjoni tal-Ingliżi ħadhom għalin in-Nord, però mbagħad xi matul għabqajna xorta fil-Mediterran. Jifieri f'unaħ għandek il-lingwa li hija mitħatta ta' nies l-Arbi, mbagħad għandek il-lingwa miktuba kulturalment b'mod sofistikat bit-Taljan. Kaxxaru fost l-oħrajn apart il-qedem tiegħu għandu l-mertu kbir ħafna fil-fema tiegħi li ħoloq pont bejn dawn żewġ estremi. Bejn il-semmanti ta' nies l-Arbi mitħaddet biss, mhux miktub. Fil-fatt Kaxxaru bagħatha biex ivvinta ortografija u l-inkonsistenzi tagħhom interessanti għax tiruk li xi ħadd Malti qed jipprova jikseb l-alfabet Latin lingwa Arbija. Fil-dik hija simbjozi, dik hija riċetta, il-cocktail ta' Malta. Minn allora għandek bniedem li bħal kulħadd fi żmienu u anke ħafna żmien twil wara sa żmien Dunkan, mhux kif ta' vinti Dunkan baqa' jikseb bil-mal bit-Taljan biss. Sa' kem kellu għat 40 sena, sa' ftitin, sa' sena 29 sena jgħidu. Ġifieri, it-tradizzjoni kienet esklusivament Taljan. Ġifieri, Kaxxaru kiteb bil-Malti, u kollu kemm Malti semitiku, barra xi żewġ kelmiet. Ventura u Tale jgħidu li kux qed niżbalja. Però l-forma hija kompletament Latina jew Taljana, ġifieri għandek il-vers l-indeka sillabu, naħseb li jgħinha ħafna anki l-indeka sillabu biex fost l-oħrajn narfu l-klima esattament kif inhu. Per eżempju, il-vers indika sillabu u l-vers settenari fil-fema tiegħi mal-bażi xi drabi għandek sillaba nieqsa jew sillaba żejda. Fil dan jgħinek ukoll anki biex l-andament tal-vers xi dew il-qagħda ġenerali waqt imramti li żmien nibni waqt imramti. Għaliex li radi għal kulxi persura. Se kien tgħid li din l-għadħar l ta' nisim għandika sillabu perfett u xi drabi sillaba żejda jew nieqsa x'imkien indikajthom f'tabex. Jifieri dak li huwa l-punt it-tieni. Il-rima, għandek il-versi jirrimaw, dak li ngħidulhom heroic couplets, distiku, elegijaku, ġifieri distiku bir-rima. Xi drabi rima mhux perfett, hemm l-assonanza u konsonanza. Però fil-fema tiegħi Kaxxaru qed jikteb bil-Malti ta' nies l-Arbi
forma letterarja kollha kemm jitani sal-Taljan. Allura għandek simbjosi, għandek sintesi interessanti ħafna li mbagħad baqgħet nafu għandik eżempju reċenti, l-Innumanti ta' Duncan, 1928 ma nafx id-data esatta. Il-kien kollu ta' Duncan huwa kollu Arbi, kollu kemm hu m'hemmx kemm waħda biss li mhix semitika. Imma mbagħad il-forma hija kollha kemm Italjana. Jiġi il-vers 11 għandek sillabu, tgħid Taljan livell Ewropew ukoll, mhux ta' pajjiż wieħed biss, għandek sillabu. U terzina li kważi hija terza rima ta' Dante. Fikra sena mbagħad hija Ewropea tagħna, dik is-sintesi, lingwa semitika, reliġjożità Kristjana u forma letterarja Taljana ma diġà preżenti hawnhekk. Pratika qed ngħidu li bejn 1450 bejn tu jaħsu. U żminna hemm kontinuità l-poplu Malti verament jeżisti għax jirrepeti lu nifsu baqa' konsistenti. Tħadet il-Malti ġej mill-Arbi, jikdu bl-alfabet Latin, jirrikorri għal ċerta figurazzjoni ta' natura reliġjuża. Jużaw il-forma letterarja Taljan. Fili sedan it-tant ta' tizmin kollu konsistenza, dik li jurik il-poplu Malti. Għabel ma sar stat jew nazzjon ġuridikament, legalment, kostituzzjonalment, erba snin ġwieri. F'tis snin dal-aħħar 30 sena mill-indipendenza. Kien diġà stat bħala kuxjenza tal-poplu żgħar ħafna kellu xi jgħidu. Il-prattika qiegħda ngħidu kienet il-lingwa fost l-oħrajn eżament uniet bl-influssi barranin li huwa kien kapaċi jiġerixxu jbidilhom fil-identità tiegħu. U diġà l-ewwel dokument nazzjonali li għandna fil-Malti, il-Kantilena ta' importanza kbira, il-Monument Nazzjonali. Hija tiġa xita ta' dan. Il-Malti mi dak żmien mbagħad meta komplejtu bil-Malti esposti għall-istess kultura Taljana baw konsistentement jidu f'din id-direzzjoni. Il-figurazzjoni tagħhom hija ta' dak it-tip, ħafna ta' Bibblika. Mbagħad kliem ta' nisel semitiku fil-letteratura kif taf inti li preferu li jidu kemm jistgħu jkun kelma semitika. U fl-istess jien imbagħad il-forma Taljana, primarjament il-vers ta' 11. Kif ikteb kaxar tiġi. Kif tispjega li l-ewwel metafora tal-kantilena l-arqa ma taqbel xejn mat-tieni waħda it-twaqqa tad-dar? Hija metafora mħalta, mixed metafor, ċifieri qiegħed jesprimi il-fatt li xi ħaġa inqerditlu, waqgħetlu d-dar. Lura għandek l-idea ta' tiġrif. Bħalma waqt id-dar hekk ikollu qatt l-imħabba tiegħi. Fil-metafora hija d-dar qisha l-ħajja jew l-imħabba u viċi versa. U minn aħna oħra mbagħad kif qed tgħid stajb inti, jirrikorri għall-metafora tal-ara, ġifieri mhux waqgħet id-dar, erqet id-darsa. Qed jgħid l-istess ħaġa, però qed jgħidha b'żewġ elementi differenti, waħda hija d-dar fuq l-art, l-oħra hija baħar, pratikament hemm xi merkeb, xi darsa ġifieri. Anke ma tistemmix id-darsa, però l-ilma qiegħed hemmhekk eżattament. Veri għan konsistenza, pero hija tipika ta' reġenamenti tagħna, ma nistakarx bħal istess eżempju. Però ħin kollin nitħattu b'metafori li huma konsistenti, però nkun qed ngħidu l-istess ħaġa, ġifieri qiegħed juri li f'moħħu kellu l-idea li xi ħaġa waqgħet. Jibda b'dar, mbagħad ftit waħda jidħol ilma kif qed tgħid inti. Ma tagħmilx eżattament sens fil-kuntest, però s-sens huwa wieħed fundamentali. Bena xi ħaġa, issa jekk waqgħet xi weriġ, waħda tereq fil-baħar, l-oħra tereq fuq l-art, ġifieri issek qed tgħid darsa. Tereq fit-triq jew dar tereq fil-baħar. Ġifieri hemm dan il-sens ta' dħul f'xulxin ta' żewġ idejiet, però l-idea ċentrali hija verament waħda. Kelli xi ħaġa li jiena bnejtu għal. Waqgħet imrah.